L-impenji tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi l-għada li waqa l-gvern tiegħu bdew blaqa f'Kastilja li fija informa lill-membri tal-Gabinett li kien se jagħti parir lill-President ixogħli l-Parlament. Għal-ħabta tal-10:15 il-Prim Ministru ltaqa' mal-President tar-Repubblika Giorgia Bela u taħ parir ixogħli l-Parlament fis-7 ta' Jannar ħalli ssir elezzjoni ġenerali fid-9 ta' Marzu. Waqt il-laqa kien anke msejjaħ l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Michael Frendo. Fit-tmiem il-laqa li damet ftit aktar minn nofsija, Lorenz Gonzi flimkien ma' xi impjegati fl-uffiċċju tiegħu imxew minn triq ir-Repubblika għal Kastilja fejn hemm indirizza konferenza tal-aħbarijiet. Lorenz Gonzi kompla fejn ħalla tnejn filgħaxija qal li ma jiddispjaċih xejn minn dak li jagħmel u li jista' jdur fuq il-poplu u jgħidlu li ġab ir-riżultati għall-pajjiż. Aħna li kellna fidejna lil dan il-pajjiż biex nimmanuvrawh, biex immexxuh, biex nagħtuh id-direzzjoni li kellu bżonn, wara 5 snin issa sa nrodduh lura lill-poplu tagħna. U nrodduhulu bir-riżultati kollha li għandu fit-teżor tiegħu f'tal-5 snin. Sa jkun pajjiż b'saħħtu iżjed finanzjarjament. Huwa pajjiż illi għandu il-finanzi tiegħu fis-sod. Qal li se jkun qed irott lura pajjiż bil-pis tat-taxxi ferm anqas milli kien fl-2008 fejn skont il-Prim Ministru il-ħaddiem għandhom l-inqas pis tat-taxxa u bolla fl-Unjoni Ewropea. Qed inroddu lura lil pajjiżna 5 snin wara bil-pis tat-taxxi ħafna inqas milli kien meta ħadnieh f'idejna 5 snin ilu. Lorenz Gonzi semma is-servizz tas-saħħa provdut mill-Isptar Mater Dei u l-mediċini li qed jingħataw b'xejn. Sa nkunu qed inrodduh lura wkoll lil pajjiżna sistema ta' saħħa li llum qiegħda tagħti iktar mediċini b'xejn u jinkludu fost il-mediċini b'xejn mediċini għoljin ħafna. Quddiem dawn ir-riżultati kollha Lorenz Gonzi qal li min qed jissuġġerixxi tibdil fid-direzzjoni tal-pajjiż huwa irresponsabbli. Dwar il-liġijiet tal-whistleblower u tal-koabitazzjoni, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li ma ġara xejn li dawn m'għaddewx. Mistoqsi jekk il-Gvern fl-istat li jinsab fih u se jkompli impjega n-nies, Lorenz Gonzi qal li fejn ikun hemm bżonn se jkun qed jagħmel dan.